L-Unjoni Ewropea bdiet proċedura sabiex Malta tnaqqas id-deficit tagħha. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt waħda mill-laqgħat ta' qabel il-budget flimkien mal-Konfederazzjoni ta' Trade Unions Maltin. Il-Prim Ministru stqar li l-budget se jkun wieħed bla sorpriżi, iżda qal li l-Gvern kien konfidenti li Malta ser jirnexxiela tnaqqas id-deficit taħt it-3%. Il-Prim Ministru stqar li l-Unjoni Ewropea ma jinponiċ miżuri speċifiċi fuq Malta, però l-Gvern beda minnu fih bil-programm leġislattiv ambizzjuż li jiffoka ħafna fuq ir-riżultati. Joseph Muscat qal li l-programm ta' enerġija li għandu l-Gvern se jkun imwettaq kif ippjanat u li l-weda ta' tnaqqis ta' kontijiet ta' dawlu l-ilma ser isseħħ. Il-Prim Ministru saħaq ukoll dwar it-tkabbir ekonomiku sabiex jinħolqu l-impjiegi u li l-Gvern se jkompli jieħu miżuri biex inkabru l-ekonomija tagħna billi nfittxu swieq madwar id-dinja. Joseph Muscat stqar li l-Gvern għandu lan li joħloq aktar relazzjonijiet internazzjonali f'ekonomija globalizzata kif għamel mal-Libja u fil-każ tas-settur tal-enerġija maċ-Ċina. Intant il-Prim Ministru Muscat se jkun qed iżur Iżrael fil-jiem li ġejjin sabiex il-Gvern ikompli jaħdem għat tkabbir ekonomiku u jinvesti b'mod speċjali fis-settur tas-saħħa.